Insemmilkom, f'artiklu li der fit-torċa ftit tal-ġranet ilu tkellem dwar il-bżonn li jkun hemm aktar riformi u anqas sensazzjonaliżmu. U dan għamiltu fid-dawl tal-fatt li rridu nkomplu mexxin mill-kliem għall-azzjoni kemm fl-Unjoni Ewropea kif ukoll f'Malta. Kellna kumitati, delegazzjonijiet, dibattiti u aktar dwar rule of law f'pajjiżna. Il-konklużjonijiet tista' tgħid huma simili u jippuntaw lejn kontinwazzjoni ta' riformi u bidliet f'ċertu oqsma fosthom fil-mod ta' kif jiġu appuntati persuni fir-rwolijiet pubbliċi differenti. Tajjeb li niftakru li l-kritika li qed issir fil-konfront ta' Malta tinkludi kritika għal sistemi li ilhom hemm għal għexieren ta' snin u mhux li daħlu hemm il-bieraħ. Il-Gvern diġà kien ċar dwar il-ħidma li trid isseħħ bir-riforma kostituzzjonali u jien irrid nara li din tingħata spinta. Il-pajjiż irid ikompli jibni fuq l-4 snin ta' riformi li għaddew, li saħħew il-liġijiet, li evolvu mar-realtajiet ekonomiċi u finanzjarji tal-lum u fuq kollox li jikkumbattu theddid ġdid li jiġi riżultat ta' teknoloġija ġdida li saħħaħ it-trasparenza u li żomm il-politiċi responsabbli ta' emilhom. Nemmen li huwa l-istess Gvern Laburista li għandu l-ħeġġa li jkompli jaħdem biex inkomplu nimplementaw riformi li mhumiex biss legali, imma li jservu biex jipproteġu l-futur tal-familji tagħna, tat-tfal tagħna u tal-ġenerazzjonijiet futuri. Allum insellmilkom.